Meta universitata li ħanibda skola ġdida, beħsibni nagħmel bil-ġodda, dak huwa l-antijaj li ġej junior college biex nagħmel bil-ġodda wkoll kif nitgħallem u hekk. Għażi junior college għax bħala skola titgħallem edukazzjoni tajba u tagħmel bil-ġodda malaj, bħala social life hija tajba ħafna. Junior College huwa post fejn tista' tissoċjalizza ħafna man-nies, huwa post fejn tista' titgħallem, għandek ambjent vera sabiħ ta' kif tqassam il-ħin tiegħek man-nies u kif tqassam il-ħin tiegħek għall-istudju. Huwa atmosfera sabiħa ħafna issa li tara dal-emozzjonijiet differenti hawnhekk, però issa nħarsu l-qudiem nilqgħu il-fifth formers li tilgħin first year fil-Junior College u aħna lesti xorta waħda biex ngħinuhom. Ovvjament looking forward da second year issa. Ħossni kburi li rġajt għamilt passi oħra l-qoddim biex inkompli fuq l-istaqqa u fuq l-edukazzjoni tiegħi, passi oħra l-qoddim għall-università u hopefully li nkompli ser kif jien sabiex nilħaq il-miri tiegħi. Kontent ħafna u xwara li kont qiegħed ovvjament ngħid, fis-sens kulħadd beda jiċċelebra li rċieva riżultati u qed ħareġ ċekja tiegħu proprju għaddejt, fis-sens wara ħafna ħidma sena sħiħa.